kollha ta' din il-leġislatura, il-Gvern wiegħed li ser joħloq aktar xogħol f'Għawdex. Mhix kuntent bil-livell tal-qatt li hemm f'Għawdex. Minkejja l-miljuni li poġġejna f'għajnuna l-investiment f'Għawdex, xorta għad hemm l-iżvilupp li nixtieq li nara. L-akbar sfida għal Għawdex tibqa' ix-xogħol. Minkejja l-isforzi kollha li saru f'dawn l-aħħar snin tibqa' realtà li ma nistgħux naħarbu minnha li l-progress fix-xogħol u l-impjiegi li rajna f'Malta tul dawn l-aħħar snin mhux rifless bl-istess ritmu f'Għawdex. Ma setax jonqos li din il-weda terġa' tingħad fil-baġit ippreżentat l-erba' li għadda. Il-Gvern huwa kommess li matul l-2013 ikompli programm tiegħu biex jinħolqu aktar postijiet tax-xogħol ġewwa Għawdex stess. Iżda ħarsa lejn l-estimi finanzjarji ppreżentati mal-baġġit tas-sena d-dieħla turi li minkejja l-weda li joħloq aktar xogħol, il-vot finanzjarju għad diversi oqsma f'Għawdex naqas bi 3 miljun euro, minn 5 miljun euro għal 2 miljun euro. Dan it-tnaqqis affettwa oqsma importanti bħall-edukazzjoni, fejn il-Gvern fuq apparat fl-iskola u titjib fl-iskejjel naqqas in-nefqa tiegħu b'70,000 euro. Tnaqqis ieħor ta' 150,000 euro sar ukoll fil-vot finanzjarju għax-xogħlijiet fuq it-toroq. Kien hemm tnaqqis ukoll ta' 5,000 euro fit-turiżmu minn somma ta' 35,000 euro fl-2012 għal 20,000 euro stmati għall-2013. Fuq l-ambjent tnaqqis ta' 5,000 euro. Fuq il-housing tnaqqis ta' 15,000 euro. Iżda l-akbar tnaqqis f'dan il-budget u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li diġà jinsab fi stat ta' abbandun. Il-Gvern għal din is-sena ddeċida li jnaqqas l-ispiża fuq l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bi 850,000 euro minn 1,250,000 euro għal 4